bitċa ġrali, kont qiegħed f'daqxej ta' ġnien, fuq rasqet bajla ħelwa li bħala ma rajt imkien. Li nistaqsitni x'ħenuwa, għattilan daqlob sinar, għalli għalija l-ħinadu, m'għandix għaġla mmur id-dar. Bajla din, mhuwiex bajla din, veru tbajla bil-ħelwin. Jiena ħreġt is-sigaretti u fitila sigaret, għallu wieħed ħanħodlok bidejja tajt għal-pakket. Sigaret li ħaditli li lu tabak fuq xubdejja, għaddilek xej ma jimporta biex toqgħod bil-qiegħda ħdejja. X'tbajla din, mhuwiex tbajla din, veru tbajla mill-ħelwin. Għal-teħdejk sejra impoġġi, il-għalix maġla minix, mux xejna għodu nitħattu, għaxilum x'namel m'għandix. Kif poġġiet bil-qiegħda ħdejja, tana tajna l-ismijiet, imnejna ħana strada u numru, anka il-koljomiet. X'tbajla din, mhuwiex tbajla din, veru tbajla mill-ħelwin. Għaddila minħar qormi, bittu trid 35, ġollaw sismi u koljomi, marru ħafna mal-Maltin. Iqalet jissima xara, kull joma kella pagun, iżżur strada vapuri, u n-numru tal-bib miljun. X'tbajla din, mhuwiex tbajla din, veru tbajla mill-ħelwin. Malli saret taf min jiena, aktar bdiet tinġibed lejja, li titrosni u tannaqni, u tbusni bizbieħ xubtejja. Imma zaqqi bdiet torokli, set proċi ismiljun, nizlet daqx l-isfel, għalli ġoni dan xikun. X'tbajla din, mhuwiex tbajla din, veru tbajla mill-ħelwin. Għaddila dak musmarandi, inti toqgħod sibek fih, għadden toqgħod il-qotuli, xu ma niflaħx inżommlu ġieħ. Imma kella rasa ibsa, għaxej li law is-sejt, xorta waħda laqtituli, jimblu ġieħ kemm ngħajjad bdejt. X'tbajla din, mhuwiex tbajla din, maħħa spiċċajt bil-ħażin.